Żbark ieħor ta' 65 immigranti irregolari f'pajjiżna. L-operazzjoni ta' salvataġġ bdiet kmieni l-ħadd filgħodu meta dingi mdaqqas ġie interċettat mill-Forzi Armati madwar 66 mil nautiku l barra mill-ponta ta' Dellimara. Kien għall-ħabta tal-4:09 ta' filgħodu meta dan id-dingi beda jereq u għalhekk ġie deċiż li dawn l-immigranti irregolari jittellgħu abbord tal-Petrol Boat tal-Forzi Armati ta' Malta, il-P-52. Dawn l-immigranti għal kuntrarju tal-aħħar wasliet kienu ġejjin minn diversi pajjiżi, fosthom mis-Sirja, il-Pakistan, il-Bangladesh, is-Somalja, l-Eritrea u Sri Lanka. Dawn iddaħħlu f'xatt it-Tiben għal ħabta tad-9:09 ta' dalgħodu. Min Jannar li għadda daħlu f'pajjiżna 679 raġel, 202 nisa u 15 tifel u tifla. Total ta' 896. Dan kien it-tieni żbark ta' migranti irregolari f'Ġunju, bl-ewwel żbark iseħħ fit-tieni jum tax-xahar, meta dakinhar daħlu f'pajjiżna 113 l-immigranti irregolari ieħor.